Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Kif namlu kull nar ta' Sebt nofru dal-sagrifiċċju tal-Quddisa għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju, kif ukoll skont l-intenzjonijiet li tpoġġew matul din il-ġimgħa f'riġlejn Omna Marija. Wasalna eżies fit-tielet ħadd tal-Avvent. U propju il-Knisja biex turina li l-mulej qorob tas-sew tuża il-kulur roża, il-kulur tas-sebħ. Ħarsu lejn is-sema f'bidu ta' jum ġdid. Jibda jilbes dawk l-lien ta' kulur fuq ir-roża sakemm titla' x-xemx. U dan ifisser wasal huwa fil-qrib biex jibda jum ġdid. Huwa fil-qrib dak li ġej biex ikun id-dawl tiegħi u tiegħek. U għalhekk dan hija aħbar ta' ferħ. Fatti dan il-ħadd, it-tielet ħadd tal-Avvent, il-liturġija fl-antik kienet issejjaħlu il-ħatt il-ferħ. Jew għalhekk inħossu fina dan il-ferħ. Billi fil-waqt li narfu n-noqqasijiet tagħna, inresqu dan id-dlam, din il-fraġilità tagħna f'idejn il-mulej Ġesu ħalli jdawwala u jitfija bil-ħniena tiegħu. Int il-mibgħut tal-Missier biex turina imħabtu mulej ħniena. Kristu Ġesu li sirt bniedem bħalna fil-ġuf tal-Verġni Marija, Kristu ħniena. Mulej Ġesu inti lena u paċi ta' dawk li jilqgħuk, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti taf bliema fedeltà il-poplu tiegħek qiegħed jistenna il-festa tal-miliet. Atina nitolbuk li jsejħilna naslu għallena bla qies li jinġarbu fit-twelid ta' Siedna u li b'qalb ferħana niċċelebrawh dejjem b'solennità qaddisa. Bibnek Ġesu Kristu Siedna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Sofonija. Għajjad bil-ferħ ta' qalbek, bint Sion, Iżrael, semma leħnek, infex filena u ifraħ b'qalbek kollha, bint Ġerusalem. Neħħa l-mulej minn fuqek is-sentenza li kellek kontrik. Keċċa l-edewwa tiegħek, is-Sultan ta' Iżrael il-mulej huwa f'nofsok. Ma jkollokx iżjed ħsara minn xi tibża. Dakinhar jgħidu lil Ġerusalem tibżax Sion, tħallix idejk jintelqu. Il-mulej Alla tiegħek qiegħed f'nofsok, gwerrier li jsalva. Minħabba fik jitenna bena kbir, f'imħabtu iġeddek. Jinfex minħabba fik fajjat ta' ferħ, bħalli kieku f'jum ta' festa. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali, kbiru f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Kbiru f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Alla s-salvazzjoni tiegħi. Jiena nittama u ma jkollix imniex nibża, għax qawwiti u għanjieti huwa l-mulej, għalija sar is-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni ngħidu kbiru f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Roddu ħajl l-mulej, sejħu ismu, għarfu l-ġnus bl-emejjel tiegħu, xandru li jismu huwa filgħoli, ngħidu kbiru f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Għannu lill-mulej għax għamel ħwejjeġ kbar, ħajkun dam magħruf mal-art kollha. Aqbeż bil-ferħ, għanni int li tagħmar f'Sion, għax kbiru f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael, ngħidu kbiru f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. It-tieni qari mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lil Filippin, ħuti. Ifirħu dejjem fil-mulej, narġa' ngħidilkom ifirħu.
Il-ħlewa tagħkom ħajkunu jafu il-blednin kollha, il-mulej qorob. Tħabbtu raskom b'xejn, fit-talb kollu tagħkom itolbu u wuru lill-Alla x'ikolkom bżonn u iżżu ħajr. U s-slim ta' Alla, slim li jgħaddi kull ma l-moħħ jista' jifhem, iżommilkom qalbkom u moħħkom sħaħ fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Jekk jogħġobkom inqummu bil-wieqfa. L-ispirtu ta' Sidi l-mulej fuqi, għax il-mulej jikkonsagrani biex inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien, in-nies kienu jistaqsu lil Ġwanni u jgħidulu: Mela x'għandna nagħmlu? U hu kien iwiġġibhom: Min għandu żewġ ilbiesi jaqsam ma' min m'għandu xejn, u min għandu x'jiekol jagħmel l-istess. Risqu wkoll xi pubblikani biex jitamdu u qalulu: Mallem, x'għandna nagħmlu aħna? U hu weġibhom: Tissikkaw lil ħadd biex jagħtikom taxxi iżjed milli jmisskom tieħdu. Staqsew ukoll xi soldati u qalulu: U aħna x'għandna nagħmlu? U huwa weġibhom: Tisirqu lil ħadd bit-theddid jew bil-qerq tagħkom, ikkuntentaw ruħkom bil-paga li għandkom. Il-poplu li kien qiegħed jistenna ħerqan, kulħadd kien jistaqsi lilu nnifsu dwar Ġwanni jekk kienx hu l-Messija. Għalhekk Ġwanni qabad u qal lil kulħadd: Jien ngħid għalija nammitkom bl-ilma, imma ġej wieħed aqwa minni li ma jistħoqlix inħollu l-qfiel tal-qorq tiegħu. U jammitkom bl-ispirtu u n-nar. Il-midra qiegħda fidu biex iderri l-qija u jiġbor il-qamħ fl-imħażen tiegħu, imma t-tiben jaħarqu b'nar li ma jintefiex. U b'ħafna twissijiet oħra kien ixandar lill-poplu il-bxara it-tajba. Il-kelma tal-mulej. Kien ixandar lill-poplu il-bxara it-tajba. Għaliex? Għax il-kelma ta' Alla hija bxara tajba għal bniedem li jilqaħħa. Hija kelma li ġġib il-ferħ veru fil-qalb. Hija kelma li ġġib is-serenità fil-qalb, il-paċi tal-qalb. Mhux ta' bxejn il-Knisja sal-ġurnata tal-lum, ma nafx tafux imma mtajjeb li nitgħallmuha, il-kelma evangelju, tfisser aħbar tajba. Aħbar li jekk tilqaħħa timliek bil-ferħ. U propju għalhekk il-liturġija tal-lum jekk qattu attenti għal qari il-ħin kollu kemm hemm din l-istedina, ifirħu għax il-mulejju f'nofsok, intebaħ bih. X'għandi nagħmel biex nintebaħ
li l-mulej huwa qrib tagħna. San Giovanni l-Battista jagħti l dawn it-tlet gruppi ta' nies dawn it-tlet pariri. Jekk għandek żewġ tilbiesi, aqsam ma' min m'għandux. U hekk ukoll aqsam dak li għandek ma' min m'għandux jiekol. Il-imħabba. Xi jfisser meta jien nagħti minn dak li għandi l-ħadd ieħor? Nintebaħ li dak li għandi mhuwiex kollu tiegħi, imma qiegħed għandi biex jien inwasslu lill-oħrajn b'imħabba. Is-soldati li staqsew, il-pubblikani li kienu meqjusin mill-poplu Ludi bħala l-aktar nies midimba. Għaliex dawn barra t-taxxa li kienu jieħdu it-taxxa li jimbagħad kienu jagħtuha lill-Romani għaliex kienu jaħkmuhom, kienu jitolbu id-doppju jew xi drabi anke it-triplu ta' dak li suppost iħallsu biex huma wkoll jistanew minn fuq l-oħrajn. U għalhekk Ġwanni ikun ċaru tont magħhom. F'kelma waħda qed jgħidilhom dak li inti ħadd mhuwiex tiegħek, roddu lura. Tieħux iżjed minn dak li suppost tieħu. U dan jottalina wkoll eżjies fil-mod tal-ħajja tagħna. L-istess it-tielet parir tisirqu lil ħadd bit-teddid. Dan huwa l-parir li jagħti lis-soldati, imma kemm drabi aħna. Forsi ħadna affarijiet jew għeddidna lil xulxin. Xi tfisser meta jien qiegħed ngħeddet lil ieħor? Ifisser li jien lill-persuna l-oħra m'iniex inżomma tal-istess livell tiegħi. Imma rrid inkun jien li naffiġa biex tagħmel dak li rrid jien. Dan ma jagħmlux għall-amana. Min jien biex nakkes għalhekk il-ħija. Jekk irridu tassew li jil-ferħ tagħna f'dan il-miljiet, ifirħu dejjem fil-mulej, nerġa' ngħidilkom ifirħu. Ejjew nilqgħu dawn il-pariri ta' Ġwanni l-Battista. Ejjew inħadnu fil-ħajja tagħna imħabba vera u ġustizzja vera bejn xulxin. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ummu bil-wifqa u nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnisser mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnisser mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jġib il-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix smiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li huma jum minn weġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom mill-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti eżjies inġbarna fl-imkien biex nilqgħu lil mulej f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija bil-ferħ kollu tagħna. Ejjew niftħu qalbna għalih u nresqulu talbna waqt li ngħidu mulej kun int il-ferħ tagħna, mulej kun int il-ferħ tagħna. Biex il-Knisja tkun sinjal ta' tama u ferħ għall-bnedmin kollha nitolbu.
biex il-ġid tad-dinja jinqasam b'mod ġust bejn kulħadd u ma jkunx hawn iżjed persuni li jbatu il-ġuħ nitolbu. Sabiex nitalmu aħna wkoll inkunu rikonoxxenti lejn Alla għal ġid kollu li jipprovdilna u biex aħna nitalmu nagħtu dejjem bil-qalb u mill-ferħ nitolbu. Min dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu, kompli jurina imħabtek fl-imħabba ta' Omna Marija, birek bil-paċi tiegħek il-familji tagħna u għati kull għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk li jduru bihom nitolbu mulej kun int il-ferħ tagħna. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla għajn tal-ħajja, ġeddidna bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek biex nimxu fit-triq tal-kmandamenti tiegħek u nwasslu lil xulxin il-ferħ u l-paċi tiegħek bi Kristu Siedna. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi jutakom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li ma nonqsu qatt nofrulek bil-qima dan is-sagrifiċċju li bih iġġedded il-misteru qaddis li jint waqqaft u b'qawwa kbira jseħħ is-salvazzjoni tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem, temm il-pjan li jint ħejjejt minn qabel u fetħilna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darba oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-dijer il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għaliex inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli matroni u mad-dominazzjonijiet mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema intennu l-innu tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorija tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati, ħajl ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li xirrita likom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll l-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Nitolbu mulej il-ħnina tiegħek biex b'din l-għajnuna qaddisa li ħadna ninħelsu minn ħtijietna u nitħejjew tajjeb għal festa li ġejja bi Kristus Siedna. Namlilkom xi avviż l-ewwel qabel kollox nixtieq infakkarkom li propju nhar l-erba' nibdew in-novena tal-miliet u għalhekk inħeġġiġkom biex tiġu tieħdu sehem għal qudiesa tan-novena li tkun fis-6:30 ta' filgħaxija. Tinsewx ukoll tpoġġu ir-rigali. Ma ninsewx il-Vanġelu tal-lum jistedinna biex naqsmu minn dak li għandna, minn dak li mulej provdilna. U għalhekk impoġġu l-oġġetti tal-ikel jew min irid offerta biex nofru ikla fil-ġranet tal-miliet il-persuni fil-bżonn u dan tistgħu tagħmluhom ħdejn il-Christmas tree li hemm fuq l-artal tal-ġemp. Imbagħad it-tlieta hemm bħalissa fl-isptarijiet tagħna hemm nuqqas kbir ta' demm. Nħeġġiġkom biex min jista' nhar it-tlieta imur jagħti id-demm fil-berġa tax-Xewkija bejn is-sija ta' wara nofsinhar u l-5 ta' filgħaxija. Tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Issa kif tafu l-lejla wkoll hawn il-kunċert tal-miliet u għalhekk il-Knisja issa tagħlaq biex imbagħad tiftaħ minn hawn u ftit mumenti oħra biex dawk li ibbukjaw biex għal dan il-kunċert imbagħad ikunu jistgħu jidħlu u nagħmlu l-aħħar preparamenti għal dan il-kunċert. Kunċert ieħor se isir is-Sibt li ġej imbagħad fit-28 ta' Diċembru. Dan biex tistgħu tibbukjaw dan minn fuq l-internet fuq is-sajt tal-Skola Jubilato. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox. Il-mulej, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.